Aurora, inti toġobna ħafna. Għamilt fuliti nimmaġan ser nitaqma tfajla bħalek. Ħafna nies jemnu li dak li hemm miktub għalina ma jħassru ħadd. Hemm oħrajn li jemnu li d-destin huwa biskuża li wieħed jista' jġib lilu nnifsu f'każ ta' mument jibes. Il-film Malti Id-Destin huwa bbażat fuq ħajjet Ethan Costa, persuna li l-kurrent tal-ħajja kaxkru u ġarru miegħu għalhom it-triq li l-istess Ethan xejn ma kien komdu fiha. Dan kollu baqa' jseħħ sakemm il-ħajja ddeċidiet li tibgħat messaġġ ta' tama, messaġġ bl-isem ta' Aurora Cole. B'kitba ta' Clayton Patch, il-film Id-Destin jieħu l-udjenza mid-dinja tal-ħażen għar-romantiċiżmu li jrattab għall-plattur prinċipali u jreġġaw lura għad-dinja tat-tajjeb. Iżda x'għandu differenti dan il-film minn film oħra. Min ħajara l-film ħajara xi ħaġa differenti milli imdorjin narawha Malta. Xiġifier, eżempju, il-lingwaġġ użat huwa wieħed jensieħu daqsxejn realistiku żejjed. Jem li forsi mhux imdorjin daqshekk nisma' fuq it-televiżjonijiet tagħna. Jem anke l-istorja, eżempju kif bdejna nitkellmu l-ewwel, jem ħajkonna strip club flok naraw nisa żbieħ darba naraw transgender strip club. Jem provajna noħolqu dak l-elementi differenti li n-nies mhux imdorjin jaraw. Issa mxejt mit-teatru, l-esperjenza li għandek fit-teatru għal-films. X'għalmetek din l-esperjenza ġdida? Ħafna hija bidla drastika tista' tgħid, imdorri nikteb xi ħaġa t-teatru, m'għandi skola ta' drama nikteb xi ħaġa l-istudenti tiegħi, però xi qatt ċoħe xi ħaġa daqshekk kbira. Kienet esperjenza nista' ngħid tal-ġen. Il-film proġett ta' Brighter Image u mix ta' drama taħt id-direzzjoni ta' Dominic Side jibqa' jintwera fiċ-ċinemas kollha lokali sa tmiem din il-ġimgħa. Bil-film li jappella l-udjenza ta' aktar minn 15-il sena, wieħed jista' jammira lil ħafna atturi ta' esperjenza fosthom Dorian Mikallef, Clayton Zammit, Sandro Vella, Eric Grek, Sonic J. Kulina, Patrick Bonici u Lejana Kutajjar. Niset il-pistola minn hemm u tagħmel aktar kummedi. X'għamel jien is-sajt x'għamel? X'qed tagħmel ħadd tmur ħassuq id-dar u torqod. Ma tara konvenċi li kien nifsek li kienet ħolma.